Beppe Fenekadami jgħid li m'għandux problemi bil-każ Capital One, kumpanija li kienet titmexxa minn fiduċjarja li kien direttur tagħha. Iżda meta l-mistoqsija tibda ssir diretta jidher skomdu. Meta ma jkollux fejn idur jattakka, anki jekk id-domanda tkun sempliċi. 3 ijiem wara li Malta ġie l-Pana Committee u kien indikat li l-każ se jispiċċa investigat mill-Europol, Fenekadami kien ostili għad-domandi tagħna. Għal-mistoqsija sempliċi dwar jekk Baltimore Fiduciary kienet għamlet due diligence ta' Capital One, Fenekadami għalinna biss li ma nafux x'inhu due diligence. Għax naqsbaqs taf x'inhu due diligence, t-repeti mistoqsija, minna ma tafx ċet tistaqsi. Iżda l-iktar li d-dejja kien meta tlabni jispjega kif fl-istess żmien li kienet tinnegozja Capital One, il-kont bankarju tiegħu tela għal €1,000,000. Għalilna li diġà wieġeb meta ma kienx. Dr. Beppe Fenekadami, kif il-kont tiegħek tela għal €1,000,000 fi żmien Capital One? Għandek xi mistoqsija oħra? Naturalment rġajna provajna kien kollu għal xejn. Kif il-kont tal-bank tiegħek tela għal €1,000,000 fi żmien Capital One, Dr. Fenekadami? Għaliex qed tkun skomdu titkellem dwar Capital One? Capital One hija kumpanija li kienet investigata dwar ħasil ta' flus. Il-Malta Today kien żvelat li l-awtoritajiet Olandiżi talbu l-għajnuna tal-awtoritajiet Maltin, iżda xi raġuni l-investigazzjoni twaqfet meta tfaċċa isem Beppe Fenekadami. Is-serjetà ta' każ ta' ħasil ta' flus inserta spjegah Jason Azzopardi fl-istess konferenza. Min jinstab ħati fil-liġijiet tagħna taħt il-liġi tal-money laundering tar-reat tad-delitt tal-money laundering tal-ħasil ta' flus, il-pina massima hija ta' 18-il sena ħabs u jew multa ta' €2,500,000.